Is-sajf jinsab fl-eqqel tiegħu u madwar 77% jmorru l-baħar minn tal-inqas darba fil-ġimgħa. Tgħid din l-istatistika tal-Malta Today bbażata fuq servej li għalih wieġbu 315-il persuna. Hawn jirriżulta kif il-bajja tal-Għadira hija l-iktar waħda popolari, segwita mill-Armir u l-bajja sabiħa f'Biżebbuġa. Għal-mistoqsija dwar jekk taqbilx ma' strutturi tal-injam li jagħmlu l-aċċess għal bajjiet iktar aċċessibbli, 71% wieġbu li dawn għandhom jitħallew kif huma. Minkejja dan, fi żjara li għamilna f'Arlabsi fejn għadha kemm saret struttura ġdida ta' dan it-tip u fl-Għadira rajna l-apprezzament ta' dan it-tip ta' intervent. Iva naqbel għax nimmaġina li ġili ma sebx fejn tot jew anka għal xi nies li forsi naqam daħlim fi żmien ma rridux iniżlu l-affarijiet magħhom u hekk tgħin ħafna li jkun hawn iktar strutturi tal-injam żgur. Iktar sejf għal tfal speċjalment min jinżel bit-tfal u hekk. Iva naqbel u minn hawnhekk nixtieq nirringrazza lil min ħal inizjattiva biex jibda xi xogħol ħalli ovvjament insepu l-bajja tagħna tar-Labsi. Il-Malta Today irrappurtat ukoll li 50.5% ma jaqblux li għandu jkun hemm bajja waħda f'Malta u Għawdex li tkun allokata għan nies li jridu jgħumu bla malja. Madankollu xi wħud jemmnu li dan id-dritt għandu jingħata. Ejju mela, kulħadd għandu jkun free, sens ikun hemm posti fejn jistgħu jkunu relax jistgħu. Jew nieħu pjaċir kieku. Skont ir-riċerka li saret huma biss 15% tal-Maltin li preferu jmorru jgħumu f'pixxina flok bajja pubblika. Intant rigward operaturi li jipprovdu sunbeds u umbrelli lin-nies fuq il-bajjiet, l-opinjoni kienet ċara li dawn għandhom jaħdmu fil-parametri tal-liġi. Le, għax inkella ħajġi ma jkollokx fejn timxi, ma jkollokx fejn forsi tilab xi ħaġa ma tistax tagħmilha, qed jieħdu kullhom kienu affarijiet hekk. Iva, ma jkunu regolizzati u mhux kulħadd jagħmel li jrid naħseb jien. Fl-aħħar mill-aħħar ħaġa waħda toħroġ biċ-ċar li l-bajjiet, il-baħar u x-xemx baqgħu parti integrali u popolari mill-ħajja tal-Maltin.